Permezz ta' 80 proposta għal kunsilli lokali bħala oppożizzjoni pożittiva, il-Partit Nazzjonalista jrid isaħħaħ il-kunċett li l-kunsilli lokali qegħdin hemmhekk biex jaraw x'inhuma l-bżonnijiet tan-nies, biex iwieġbu għat-tħassib tan-nies u fuq kollox biex iservu lin-nies. Kien dan il-messaġġ ta' konferenza tal-aħbarijiet illi matula ġimniedi dokument illi permezz tiegħu il-Partit Nazzjonalista qed jippreżenta 80 proposta għar-riforma tal-kunsilli lokali, kif jispjega l-whip u l-kelliem tal-Partit Nazzjonalista għall-kunsilli lokali Robert Kutajjar. Qed insejħulu kunsilli lokali li jservu lilek aħjar għaliex aħna nemmnu jekk il-kunsilli ma jkunux relevanti għan-nies, allura naħseb li dan ikun falliment. U allura rridu li din verament tkun riforma mhux kosmetika imma riforma li bis-serjetà tagħmel differenza fil-ħajja tan-nies. Id-dokument bi 80 proposta u msejjes fuq 5 prinċipji ewlenin: kuxjenza akbar dwar problemi soċjali fil-lokalitajiet, ħidma għal iktar sigurtà f'lokalitajiet li qed jinbidlu, kooperazzjoni aqwa bejn il-kunsilli, kunsilli lokali b'aktar flus f'idejhom biex jiġu investiti għan-nies u fuq kollox amministrazzjoni effettiva u effiċjenti. Xhieda ta' oppożizzjoni pożittiva li jimpurta mit-tħassib u l-bżonnijiet tan-nies. 25 sen ilu dan il-partit li aħna llum nirrappreżentaw hawnhekk ħolom wellet kabbar u saħħaħ kunċett ġdid għal pajjiżna, kunċett ta' devoluzzjoni, kunċett ta' sussidjarjetà. U propju llum 25 sena wara għax għadna nemmnu li l-kunsilli lokali f'pajjiżna għadhom relevanti se nkunu qegħdin minkejja li qegħdin fl-oppożizzjoni nippreżentaw 80 proposta lill-Gvern fejn bħal oppożizzjoni aħna nittamaw ukoll il-Gvern fil-proċess li ser ikun għaddej biex jagħmel din ir-riforma jagħti każ dawn il-proposti u nittamaw illi jkun qed jinkludihom ukoll fil-pakkett finali tiegħu. Min-naħa tiegħu il-koordinatur tal-Partit Nazzjonalista għall kunsilli Lokali Charles Bonello esprima disappunt dwar il-mod kif fl-aħħar snin tnaqret is-saħħa tal-kunsilli lokali bil-konsegwenza li ma jistgħux iservu aħjar lin-nies. L-iskop ta' twaqqif tal-kunsilli lokali kien sabiex il-kunsilli jservu lin-nies u mhux in-nies residenti jservu lill-kunsilli lokali. U propju dan il-dokument il-proposti li qegħdin nippreżentaw huma propju biex inkomplu nsaħħu dak il-kunċett illi il-kunsilli lokali qegħdin hemmhekk għar-resident. Id-dokument bi 80 proposta u l-frott ta' ħidma twila, partikolarment mill-kulleġġ kunsilliera Partit Nazzjonalista, kif jispjega l-President ta' dan il-kulleġġ Pier Portelli, fosthom konferenza nazzjonali li saret f'Diċembru li għadda. F'din il-konferenza permezz tal-kelliema li kien hemm ukoll nedejna triq għal dan id-dokument. Aħna kburin li flimkien ma' Charles u Robert bħala kulleġġ kunsilliera ħankunu qegħdin nippreżentaw dan id-dokument lill-Gvern u ħankomplu bil-ħidma tagħna li se jwassalna għall-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali is-sena d-dieħla. Fost 80 proposta hemm tħejjija ta' Social Impact Assessment f'kull lokalità, ir-ritorn tal-gwardjani lokali f'idejn ir-reġjuni flok f'idejn il-leża, l-introduzzjoni tal-kunċett tal-pulizija tal-komunità bassa 24 siegħa kuljum fil-lokalitajiet, l-allokazzjoni ta' aktar fondi pubbliċi f'idejn il-kunsilli lokali, studju dwar jekk is-sindki għandhomx ikunu full-time u saħħa akbar lil kunċett tal-mozzjonijiet waqt il-laqgħat tal-kunsilli lokali.